Id-deputat u kandidat tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Toni Bezzina tilef każ ta' appell fil-Qorti kontra l-Gazzetta Kullħadd. Dan brabta ma' meta bagħat ħaddiema tal-Gvern jagħmlu xogħol f'każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq, abbuż ċar mill-pożizzjoni pubblika tiegħu li kien jokkupa. Toni Bezzina kien iddefenda ruħu billi mar il-Qorti u l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista kien qal li jistenna d-deċiżjonijiet tal-Qorti qabel jitlob lil Bezzina jerfa' xi responsabbiltà politika. Issa, il-Qorti kienet ċara f'kull stadju tagħha. Kien għal kollox barra minn loku li Bezzina jingaġġa impjegati pubbliċi li jaqgħu taħt ir-responsabilità tiegħu biex jagħmlu xogħol fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq, iddikjara l-imħallef Antni Ellul fis-sentenza tiegħu. Meta l-Qorti analizzat ir-rapportaġġ tal-Gazzetta Kullħadd dwar l-abbuż minn fondi pubbliċi, sar magħruf li Toni Bezzina kien se jkun kandidat tal-Partit Nazzjonalista. B'hekk qalet hekk. Il-Qorti m'għandha l-ebda dubju wkoll li dak li ġie rrappurtat kien ta' interess pubbliku. F'dak il-każ il-Perit Bezzina kien bagħat 3 ħaddiema tal-Gvern jagħmlu xogħol fuq il-każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq u bil-vetturi tad-Dipartiment. Sansitra meta l-każ ħareġ fil-midja il-ħaddiema kienu mġela jiffirmaw dikjarazzjoni falsa kif imbagħad kienu kkonfermaw il-ħaddiema stess. Bezzina kien ħaftit tan-nifs meta rebaħ libell fuq punt legali iktar mill-mertu u kien kiteb li kien hemm konferma li gidbu fuqu meta dan ma kien minnu xejn. Fil-fatt kien hemm qrati oħra li kienu kkonfermaw li Bezzina abbuża u minkejja dan huwa reġa' kontesta l-elezzjoni ġenerali u kien elett mill-ġdid għax kien l-istar candidate sal-Partit Nazzjonalista fuq il-5 distrett. Sansitra issa dej bil-kampanja tiegħu għall-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, jiġifieri jrid ikun parti mit-trio ta' tmexxija ta' Idri Indelija. Għal-ġurnal Kullħadd deret l-avukat Veronik Dalli.